Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Siedina Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Mary Boħaġa. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Atina o Alla li tista' kollox li bil-grazzja tiegħek matul ħajjitna inġibu ruħna kif jixraq lill-festi tal-Eid. Bibnek Ġesu Kristu Siedina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Eluq tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta dħalna Ruma, Pawlu tawh il-permess joqgħod għalih soldat għassa miegħu. 3 ijiem wara huwa laqqa flimkien miegħu il-kapijiet tal-Lut u kif kienu miġbura miegħu għalilhom: l-aħwa għalkemm jien ma għamilt xejn kontra l-poplu jew kontra id-drawwiet ta' missirijietna f'Ġerusalemm tawni priġunier f'idejn ir-Rumani. Dawn stħarġu l-każ tiegħi u riedu jitilquni għax ma sabuli xejn li għalih kienet tisħoq lill-mewt. Imma billi l-Lut żammew qiebes jiena kelli nappella għal quddiem Ċesari, mhux għax kelli xi ngħid mal-poplu tiegħi. Għalhekk tlabtkom tiġu biex narakom u nkellimkom għax jien minħabba t-tama ta' Iżrael ninsab marbut b'din il-katina. Pawlu dam joqgħod hemm għal sentejn sħaħ fid-dar li kien kera. Hemm kien jilqa' lil dawk kollha li kienu jiġu għandu, ixandrilhom is-saltna ta' Alla u jgħallimhom fuq il-mulej Ġesu Kristu bil-kuraġġ u blat fix-xkil. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali, il-mulej idawwar wiċċu lejn minnu sewwa. Il-mulej idawwar wiċċu lejn minnu sewwa. Il-mulej hu fit-tempju mqaddes tiegħu. Il-mulej fis-sema għandu tron tiegħu. Għajneh fuq il-bnedmin jitfa' biex far għajneh jiflihom. Ngħidu, il-mulej idawwar wiċċu lejn minnu sewwa. Jarbel il-mulej il-ġust u l-ħażin u jobot il-min iħobb id-dnewwa, għax ġust hu il-mulej u jħobb il-ġustizzja wiċċu jdawwar lejn minnu sewwa. Ngħidu, il-mulej idawwar wiċċu lejn minnu sewwa. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Nibatilkom l-Ispirtu tal-verità jgħid il-mulej u wassalkom għal-verità kollha. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Pietru dar u ra lid-dixxiplu li kien iħobb Ġesu miexi warajhom. Dak id-dixxiplu li waqt l-ikla kien imtett fuq sider Ġesu u qallu: mulej minu li se jitradik? Pietru mela kif ra lil dan qal lil Ġesu: u dan mulej se jsir minnu? Ġesu qallu: inti x'inhi affarik? Jiena rridu jibqa' sa ma niġi. Int imxi warajja. B'hekk ġriet ix-xnija fost l-aħwa li dak id-dixxiplu ma kienx se jmut. Madankollu Ġesu ma qalx li ma kienx se jmut, imma biss jekk irridu jibqa' sa ma niġi int x'inhu affarik.
Dawn huwa d-dixxiplu li qiegħed jagħti xhieda għal dan kollu u li kiteb dawn il-ħwejjeġ. U aħna nafu li x-xhieda tiegħu hija minna. Iżda hemm bosta ħwejjeġ oħra li jagħmel Ġesu li kieku wieħed kellu jikteb kollox ħaġa b'ħaġa, naħseb li lanqas id-dinja stess ma kienet tesaħħom il-kotba li kienu jinkitbu. Il-kelma tal-mulej. Hawnhekk iżjed għandna dan l-għeluq ta' kif Ġwanni jagħlaq il-Vanġelu tiegħu, jalqu hekk b'dan l-affarijiet li jgħidilna li dan kollu li jinkiteb il-Vanġelu inkiteb għalija u għalik, għal kull wieħed u waħda minna. U inkiteb biex aħna ikollna l-qawwa li nibqgħu mexjin wara Ġesu. Ħafna drabi imma fil-mixja tagħna aħna naġixxu wkoll bħal Pietru. U dan x'se jsir minnu, u li ieħor għaliex qed jagħmel hekk, u dik għaliex qiegħda hemm. U Ġesu qed jgħidur lilu jgħidli int x'inhu affarik. L-importanti hu int ibqa' miexi warajja. Mhux ta' b'xejn iżjed, il-padri tal-Knisja, partikolarment dawk tad-deżert, jgħidulna li fil-Bibja kollha, hawnhekk San Ġwan qal kieku kelli nikteb dak kollu li jagħmel Ġesu, id-dinja kollha ma kienx tesaħħom il-kotba, hija esaġerazzjoni huwa mod ta' kif tgħid, ta' kif wieħed jitkellem. Imma l-istess ħaġa aħna nistgħu ngħidu il-padri tal-Knisja, kif qedtilkom dawk tad-deżert jinsistu jgħidu fil-Bibja kollha hemm frażi miktuba għal kull bniedem. U jekk il-bniedem isiba dik il-frażi ibiddel ħajtu. Qegħdin lejliet il-festa għażiża ta' Għid il-50. Ejjew nitolbu fuqna id-don tal-Ispirtu Santu. Ejjew nitolbu li l-Ispirtu Santu idawwalna u jagħtina l-qawwa li nimxu u nsibu dik il-kelma li lilna tbiddilna. Il-kelma ta' Ġesu biex avolja nħabtu wiċċna mat-taħbejt, l-inkwiet, il-mart u lejja tal-ħajja, imma tkun dik il-kelma li lilna tibqa' tmexxina warajh. Ejja wħud jeżjes li naqdu ma' Marija li flimkien ma' l-Apostli titlob id-don tal-Ispirtu fuq il-Knisja. U nitolbu l-Alla u ngħidulu ismana mulej għat-talb ta' Ommok Marija. Ismana mulej għat-talb ta' Ommok Marija. Għallu li ġodda li se jitnislu mill-fonti verġinali tal-Mamudija fis-solennità ta' Għid il-50 nitolbu ismana mulej għat-talb ta' Ommok Marija. Għad-don tal-rikonċiljazzjoni u isliem fil-ħolqien imqaddes bil-preżenza tal-Ispirtu li jagħti il-ħajja. Ismana mulej għat-talb ta' Ommok Marija. Għad-don tal-Ispirtu biex idawwal u inebbaħ il-mexxejja tal-ġnus sabiex jaħdmu serjament għal paċi fost l-umanità kollha nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, ilqa' mulej it-talbiet, ix-xewqat, il-weġġat tal-morda tagħna, tal-familji tagħna, u għamel li jħossu il-preżenza tal-barka u l-paċi tiegħek. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla missier intibat id-don tal-Ispirtu Santu fuq l-Apostli meta kienu miġbura fiċ-ċenaklu ma' Ommok Marija.
Għati li lna wkoll li bl-interċessjoni tal-Verġni Mqazza niġġeddu bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex l-Ispirtu Santu fil-miġja tiegħu iħejjina għas-sagramenti tiegħek għax hu l-maħfra ta' dnubiet kollha bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Nizzuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem inroddulek ħajr bi Kristus Siedna. U wara li qam mill-imwiet, wara lilu nnifsu bid-djar lid-dixxipli tiegħu kollha u qudiemhom tela' is-sema biex jagħtina sem mill-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwient mulej intilajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħaj il-ħobs radd il-ħajr qasam tar id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tar id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton,
u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Fiori
Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej għati widen għat-talb tagħna biex kif aħna għaddejna mir-rit tal-patt il-qadim għas-sagramenti tal-patt il-ġdid, hekk ukoll nwarbu l-ħajja l-qadima tagħna u niġġeddu bit-tqaddis ta' ruħna bi Kristu siedna. Xtieq infakkarkom li issa l-lejla fuq it-suntier ikollna fit-8 ta' filgħaxija ikun hawn il-velja ta' Għid il-50 u minħabba fekk anke l-qudiesa tas-6:30 f'dan is-santwarju ma ssejx ikun hawn il-qudiesa tal-velja immexxija mill-Isqof ta' Għawdex fit-8 ta' filgħaxija. Ħeġġeġkom biex niġu u nieħdu sehem. Jew issa flimkien ngħidu 3 Ava Marijiet lill-Omna Marija, nitolbuha biex titlob fuqna kif talbet mal-Apostli id-don tal-Ispirtu ħalli jġeddidna fih. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.